għal kritika li jgħet fuq il-nominazzjoni ta' l-Exprim Mħallef Għozaf soppardi fuq il-fat li ma jistajkun li mux li ktar binidem effiċjenti għal kariga ta' Standards Commissioner. Għawnek meċ netkellem fuq kritika ta' jinnaf li kellu dellijiet minn qabel, għawnek għed netkellem fuq kritika ta' effiċjenza meta dan kien primum Mħallef il-orti tal-appell, kienu zdidu l-kazi pendenti din jaxħaġa ħaġa li jekk ikunem ħafna titubar ma tibbenifka la l-Standards Commission. Nifsu laqas il-politiċi. Kif ti respondi? l għalnet diġa kelli okkazjoni li f-diskors ta' 45 minuta, spiegajt kif il-kap tal-oppozizjoni kellu bil-ċar għaj dwar il-ħatra tal-primim f-emeritu WhatsApp ID fil-kariga ta' kummissarju għal-ħarsin tal-Standards. Mbaċ tit tal-ħin wara il-lint dak il bil espress għaj l-establishment fiħdan l-oppozizjoni ġalu jgħamil backtracking minn dak il-li huwa maqbul. Iżda fil-moment il-li jgħamil dak il-backtracking, il-kap tal-oppozizjoni ġilu għandi u għalli bil-miktub il-li jina naqbel il-li l-mħallef l-exprim Imħallef għad soppardi jokkupa il-kariga ta' kumissarju ta', ta, ta ombudsman. Esal l-uffiċju tal-ombudsman kif jgħafkul ħatt il workload tijaw ija wahda li tizboq bil-firm dik ta' komissarju għal-ħarsin tal-standards. Iġi kiku kienem xi dubju dwar l-efficienza tal-eksprimim ħalle fazzo pardi, mandiġ dubju li il-kap tal-oppozizjoni ma kienx jiproponiħ għal dik il-kariga illi timporta workload sew iktar minn dak ta' kummissarju għal-ħarsin tal-standards. Zumman n-nota u koll illi din il-kritika illi għet s-semmi jinti sallum ġurnata ġima t-wara illi meċxena l qoddim bin nomina tal premium Hallef Emeritu soppardi sallum l-oppozizjoni għada ma bl-istess argument nistanejt il-li reset il-qoddi misem ta' mħallef il-li forsi kontribuċa bissew għazzieda fl-appelli illi kellna għoddim il-qrati ta' li xuwa fat u ma t ebda sigrit illi kellek tista teħt 100% ta' s li kienu jina min minn dak l partikolari illi kienu jiġu appellati għoddim il-qorti tal appellu forsi kontribuwewu koll għal-workload għoddim dik il-qorti tal-appelli appell li nista nejt uwa memm ebda dubju illi il emeritu edha il-funzjoni jittijaw bħala imħallef u eventualment bħala primi mħallef b tagbira kbira, brettezza, bdekor. U fis-sentenzi li kien jagħti minkejja l-mod kif jikteb, jiġifieri marruf li jikteb fil-qosor imma jolqod fuq in-naħa tajba. U nemmel li dawk luma huma kwalitajiet li jawguraw tajjeb biex ikollna uffiċċju li jiffunzjona b'mod tajjeb huwa kruċjali li dan l-uffiċċju ma jibqa'x vakanti iżjed iżda jimtela ħal jibdej jfunzjona. Teskludi that you go back to the drawing board u tarġgħu issibu isem ta' persuna oħra forsi biqbil mal-oppożizzjoni? mal l-kap tal-oppozizjoni konna ċari illi kienem bil illi ntlaħaq dwar zewċ karigi, dwar zewċ ismijiet, f'dawk il-karigi rispettivi dak kien il-qbil illi ntlaħaq sa' intervjena l-establishment tal-Partit Nazjonalista u reġġa l-ura il illi kien maqbul, qoddim il-parlament fil-kamra tar reprezentanti setni d debattu dwar mekkanizmu biex jizblokka dal-limpassu għal mekkanizmu il-li kupi mill mil-manifest elettorali tal partit nazjonalista tal 2011 ġifiri dak li l-emenda li proponu l-lum tir-rifletti preċizament il-manifest elettorali tal partit nazjonalista tal-2017. Wallura dik il-possibilita sa' jeskluza.